Għal-ħabta tas-7 tal-ħadd filgħodu, il-pulizija rċevit telefonata mingħand Assis. Telefonata li kexkxet lil dawk li semawha u lil dawk li semgħu bl-aħbar li jinstab ġeru mejjed imsallab fuq salib. Fuq il-post marret il-pulizija li sabet xena makabra. Ma' bib ta' residenza privata fi triq il-kbira, it-triq ta' qoddim il-Knisja Parrokjali tal-Mosta, instab ġeru imsallab ma' salib. Is-salib iddendel rasu l-isfel permezz ta' fid-ferru mal-ħabbata tal-bib. Kif ġriet l-aħbar bdew il-kummenti fuq is-sit elettroniku Facebook. Uħud jiddeskrivu lil min wettaq dan l-att brutali bħala persuna bla qalb. Oħrajn appellaw għal pien ħafna aktar ħorox. Dwar il-każ infetet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Anthony Mikallef Trigona waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Dan huwa t-tielet każ f'inqas minn 5 xhur li fih seħħew każijiet ta' moħqrija fuq l-annimali.